Li kieku kellek tirċivi jitra d-dar minn xi ħadd li ma tafx. Twiġiba, tarmija jew tinjora. Il-ktib 360 ta' Josiane Block mill-klabb Kodba Maltin waktib li jfoka fuq l-istorja ta' tfajla ta' 15 sena. Maltija mit-tramuntana ta' Malta li tiddeċiedi li tikteb ittra lil żagħżugħ Ingliż ta' 28 sena li qatt qabel ma tkun iltaqat miegħu u li riżultat ta' din l-ittra timbet relazzjoni ta' ħbiberija b'mod stramb ħafna biż-żewġ persuni jibqgħu jikkomunikaw u jikkorrispondu ma' xulxin permezz ta' ittri u anke il-postcards tal-pajjiżi li jkunu qed iżuru imma li titfadaw fuq kif konna nikkomunikaw sa ftit ta' snin ilu qabel daħal il-mobile f'ħajjitna 360. Żewġ persuni li ma jafux lil xulxin imma li jesprimu l-emozzjonijiet kollha tagħhom permezz tal-kitba. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Love in Malta u Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.